It-tempo għal-miliet mistenni li jkun mirieħ xogħtu b'temperaturi ogħla mill-medja. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fi ħdan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-fatt ikun mistenni li t-temp għal-lejlet u għal-jum il-miliet ikun pjuttost imsaħħab fil-waqt li mhux mistennija xita qawwija, iżda rieħ mistenni li jkun konsiderevoli. Għaldaqstant ir-rieħu antiċipat li jibqa' ftit qawwi għal qawwi mill-Majjistral sa jum il-miliet. Il-temperatura medja mistennija tkun 2.5 gradi Celsius ola minn norma klimatika, kif se tintilaħa 17 grad Celsius. L-inqas temperatura xorta mistennija li tkun waħda baxxa li se tvarja bejn 12 u 13 grad Celsius minħabba r-riħ. Madan ukollu l-ogħla temperatura l-miliet se tibqa' dik li esperjenza pajjiżna fl-2009 bi 23.6 gradi Celsius. Għall-għada tal-miliet San Stefnu, ir-riħ se jbatti sew u mistenni li jkun ikkaratterizzat minn temp ftit imsaħħab b'temperatura ta' 18 grad Celsius matul il-ġurnata u li tinżel sa 12 grad Celsius mal-lejl. Fil-ħarsa storika li ngħatat mill-Uffiċċju Meteoroloġiku intqal li l-Gżejjer Maltin imdorrijin b'temp xogħtu pjuttost ħun f'dan iż-żmien ta' festi u forsi għalhekk li bosta barranin jażlu li jaħarbu mis-silġu u l-ksieħ u jqattaw il-miliet f'Malta. Ġie notat ukoll kif nhar il-miliet kesaħ ftit mhux ħażin f'Malta meta fl-1986 it-temperatura kienet niżlet sa 3.7 gradi Celsius.